Il-kap nazzjonalista Bernard Grech tenna li l-elezzjonijiet ta' nhar is-Sibt li ġej huma opportunità biex jissaħħaħ il-Partit Nazzjonalista u għal dan waqt attività politika nazzjonalista fir-Rabat Għawdex fejn kompla juri kemm lan tal-Partit Nazzjonalista u li wara s-Sibt ikun aktar viċin il-poter. Huwa importanti li f'dawn l-elezzjonijiet nivvutaw biex inkomplu insaħħu lill-Partit Nazzjonalista. Mal-kap nazzjonalista kompla id-deputat Awċi Elix Borġ li sostna l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew u tal-Kunsilli Lokali se jwasslu l-Partit Nazzjonalista għall-elezzjoni ġenerali. Ħalli mill-elezzjonijiet tal-Kunsill u tal-Ewropa nimxu verament għall-elezzjoni ġenerali. F'Għawdex il-kap nazzjonalista kien ukoll ankrat fil-passat kif kien tul din il-kampanja elettorali kollha kemmi fejn reġa' semma lill-eks Ministru Nazzjonalista Giovanna De Bono waqt li qalek. Araw x'għamel il-Partit Nazzjonalista kull meta kien fil-Gvern.